خلي السكرمنت علاجة خليتنا تفكيرة البرسيون تياك أتينا نتوبك لبيم ومسرد الجسم تياك إحنا مصفينا بلا يدا داك لربيتنا الفتوى تياك لتعيش السكر علينا تليم أمين. Thank you.
Ella li na la lista conosc, ja frenna no bietna, i va sana, a la reata tea. O finché, o farla. Gloria l'alba, filoli da smaueti, pace flat, verni entrare da taiba, in favru, in bergu, naturac, natucia, rodule fara gloria ira tiaca, mule alla sultan tassam, alla musile tista conosc, Mule ebbe wadi di Gesù Cristo. Mule anna paruftalla, bimu sir, intitna fid nubeta dinja, kainalina. Intitna fid nubeta dinja, l-qatabdana. Intli jedfu l-amin tan sir, kainalina. Għalixi t-wadik għadis, t-wadik mulej, t-wadik l-oli Gesù Cristo, ma l-Spiritu Sant fil-gloria tan sir. U għall-interġajt waqqaf li d-dinja ġarfa billi jibnek ċekkellilu nifsu imla l-fidili tijak ferħatis. U għati jena bla tmim li dawk l-interlist li jasar ta' t-mob. U dettallon u għabibnek ċesu Kristu sijina li u għalla imja kiexu s-santu fil-mkien ma l-Spiritu s-santu għal-dijem ta' dijem. Għarren il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu u Barnaba reġgħu lura lejn Listra, Ikonju u Antjokja. Jagħmlu l-qalb lid-dixxiepli u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi. Għaliex kif kienu jgħidulhom, jeħtieġilna nbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri fuq il-Knisja u bit-talbu s-sawm ħallewhom f'idejn il-mulej li fih kienu għemlu. Imbagħad għaddew mill-Pisidja u ġew fil-Pamfilja. Wara l-ċandru kemm ma' Ferġe niżlu għat-Tarija. Min hemm marru bil-baħar lejn Antjokja, minn kienu batuhom u rrakkamandawhom f'idejn il-grazzja ta' Alla għax-xogħol tagħhom. Meta waslu, laqgħu il-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom dak kollu li Alla għamel magħhom. Urawom kif fetaħ il-bib tal-fidi l-pagan. Il-kelma tal-mulej. Imbirek ismek għaldejjem mulej, imkien. Imbirek ismek. Twajjem uħanin il-mulej. Idum biex jgħadab u kollu tiba. Twajjem ma kullħat il-mulej.
ċubit fuq kull ma għamil, imkien, imbira l-ismek għalim. Kull ma għamil t-rod l-okħar għalim, iberkuk il-bib tijak għalla, il-sepp ta' s-satna tijak biex għamlu, fuq il-seta tijak jitkellem, imkien, imbira l-ismek għalim. Jarfu il-medmin il-qawa tijak, u s-sepp u ġmil ta' s-satna tijak. Satnatek jisatna zmin jitkolla, min nisela nisel il-ħakma tijek, imkien, imbira kismek għaddeja għalaj. Għare mil-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, rajt sema ġdijt u għar ġdijta. Għax il-sema ta' qabel u l-art ta' qabel għabu. U ma kienx hemm miżjed baħar. U l-belt il-qaddisa, Ġerusalemm il-ġdida, rajta nisla mis-sema mingħand Alla. Imħejjija bħala rusa mżejna Alla rus tagħha. U smajt li ħinqawwi ġej mit-tron jgħid. Din hi l-amara ta' Alla mal-bnien minn. U jagħmar magħhom. U ma jkunu il-poplu tiegħu u Alla nnifsu jkun magħhom, Alla tagħhom. U jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Ma jkunx hemm iżjed mewt. Anqas biki jew għajjat jew tbatija ma jkun hemm iżjed għax għabu l-ħwejjeġ ta' qabel. Imbagħad dak li hu bil-qiegħda fuq it-tron qal qara se nġeddet kollox. Il-kelma tal-mulej. Bil-wif, għal-Evanġelju. Natikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, li tħobbu li xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Permessi huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permess ta' bini l-bniedem, Alla wkoll permessi hu nnifsu għad jigglorifika lilu. U dan waqt jigglorifikah. Uliedi, ftit ieħor żendu magħkom. Nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu li xulxin. Kalma ħabbejtkom jien, dak ukoll ħobbu inti mixi. Min dan jara f'kulħadd li intom dixxibli tiegħi. Jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Il-kelma. Thank you.
tanta ċandi zoċ bil-astri għadeja, l-abbone u l-bosi bieħsiste. ċesu jajtina minn dan jarfukum mill-imħabba ta' bejnietkom. Bil-mod kif tħobbu l-iġuċina. Imma xini eżattament l-imħabba. Et nara u d-dinja dawk li huma miż-żewġin, dawk li għandhom esperjenza ta' żwieġ, dawk li għadhom friski. Dawk li bħallum ġimgħin huma qegħdin jeħklu għas-sagrament ta' żwieġ qed ngħid tajjeb Carol u Jurgen apprezzajna ħafna li qegħdin hawnhekk magħhom. L-imħabba. Ħansemmi ftit kliem li jgħinuna ftit anke x'tifhem xi tfisser li inti tħobb. Taċċetta. Il-bniedem li jħobb huwa l-bniedem li jaċċetta. Jaċċetta. Taċċetta l-karattru tat-tifel ta' omok. Taċċetta l-karattru tal-mara tiegħek. Taċċetta l-karattru ta' dawk li qegħdin flimkien taħtma imma mod speċjali anke fl-għadna. Jekk ma taċċettax, ħajkun hemm problemi kbar. Trid taċċetta il-persuna tifhimha u taċċetta. Il-bniedem li jħobb huwa l-bniedem li lest li jaċċetta. Inti jkollok biex ngħidu hekk il-karattru tiegħek. Min jaġġel, min jimxi bil-mod, min iħaffef, min jgħid ħafna, min sikert. Kemm importanti li inti għax tħobb u tagħmel minn kollox biex trid tħobb, trid tifhem u taċċetta. Il-bniedem li jħobb huwa l-bniedem mhux lest li għajja kwista. Imma lest li tagħti. Li tagħti ma tistenna xejn. Li tagħti l-għajnuna. Li tagħti l-ħin. Li tinduna li persuna verament għandha bżonna tara kif tagħmel u tagħtiela. Il-kultura tal-lum, is-soċjetà tal-lum. Kollox marbuta x'għan jieħu. Għandu kemm jgħidli qed nisma' kumment ta' xi ħadd. Fuq servizz professjonali ta' xi erba' telefonati u ta' ftit komunikazzjoni fuq il-WhatsApp. Kont ta' 1000 euro. Tagħti. Jew tieħu. Jew tieħu. Kemm għandna bżonn nifhmux jitfisser dak li Madre Teresa kienet verament temmena mit-inti tagħti sejjer tirċievi. Il-bniedem li jħobb huwa l-bniedem li għejjem lest li jaħfer. Hekk trid tagħmilu Carol lil Jurgen trid taħfellu. Bħal ma jagħmel ġewwin il-gate. Ok, ti tagħmel il-ġewwa xejn kellha neħlu fil-problemi. Li taħfer. Għax inti tħobb. Għax inti trid tixbaħ lil dak li qed jgħidilna Ġesù. Li inti iva, iddeċidiet la darba inti dieħel u da darba inti trid tħobb kif qallek Ġesù. M'hemmx diskussjoni. Qed tindunaw li dan il-lingwaġġ in-nies ta' barra insew. Il-maħfra ma diġ teżisti. Mhux għalhekk in-nies ma tagħhomx jemmnu fina. Għax kif jista' jkun li inti tuħosem fil-Buddisa kuljum u titqarben imma mbagħad ikollok opportunità qed insemmiha bħala opportunità
għax imur jipprovdi jilek ma l-opportunità li jinti taħfer u tibqa iż-żoma. L-imħabba hija wkoll imħabba safja għax illum bid-dinja. Imħabba safja tfisser imħabba f'posta. Imħabba mhix għall-passjonijiet. Imma mħabba kif suppost, kif irida Ġesu. Illum is-soċjetà hemm barra bid-dinja. Uħsib nekra fil-qoxra tal-barra u m'hemm xejn sustanza fin-nofs. L-itħob tfisser ukoll t-offri, t-bati. Għajkunni momenti meta aħna nejxu fl-imkien fejn inti ma tistax tifgħel affarijiet. Imma jkunna biss t-offri. U għalhekk xi kultant iż-żewġijiet tagħna nitfixklu. Għax insini għadi. Għajkun hemm momenti fejn inti trid-toffri, trid-bati għall-għaqda, għall-imħabba. Toffrija. Qegħdin fil-Knisja. Qegħdin waqt qudiesa. Il-qofol tad-diskors tagħna huwa marbut ma' Ġesu. Mhux hekk jagħmel. Semmejna l-Ġesu, semmejna l-imħabba taċċetta. Ġesu jaċċetta kulħadd. Bidejh miftuħin għal kulħadd. Jilqa' kulħadd. Jifhem il-karattru tiegħek iktar kważi milli tifhmu int stess. Jagħti. Mhux hekk se jagħmel jagħmel. Jatina lilu nifsu. Hemm xi ħaġa ktar safja qattisa mill-preżenza ta' Ġesu. Jaħfer. Bħalissa l-Fader Damien għandu spiċċa mill-qrar imma kien qiegħed iqara bħalma kont qed nagħmel jien. L-għaxqa tiegħu Ġesu. Meta jara s-serjetà li m'intix qed għaddej miż-żmien. Meta jara dik l-intima, l-għaxqa tiegħu jaħfer u jinsa immedjatament. Jaħfer. L-imħabba ta' f'toffri. Mhux hekk qed jerġa' jagħmel fil-momenti tal-qudiesa. Qed jerġa' jgħaddi mis-sagrifiċċju joffri kollox il-Alla l-Missier għall-min. Għax qed iħobb lilna. Qed iħobb l-umanità. Qed iħobb id-dinja. Jerġa' joffri kollox. Uti dan il-kliem qed ngħidu l-ewwel wieħed. Għalija. Għaliex inti trid timur kontra tiegħek innifsek. Trid ħalli Ġesu jbidlek. Trid tinsa l-bniedem mill-antik. Għax aħna it-tifel tal-mamma nħobbu ħafna tiegħek lilek innifsek. Imma trid timur kontra tiegħek innifsek ħalli tibda tintela iktar Ġesu. Illum dan li qed nibgħatkom tagħmlu. Ħanejġa ngħidlkom is-sentenza. Min dan jara f'kulħadd li intom dixxipli tiegħu. Jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejniedkom. Kien hemm wieħed il-bieraħ għalli dil-kellna. U bqajt naħseb fuqha. Intom. Intom. Imħabti. Jarawlilkom. O jara.
responsabilità. Għanna fidejna. Morru fidjar. Morru ma' l-ġenituri. Morru ma' ulidkom. Morru ma' dawk li jimmawkom. U dawk li ma' jimmawkomx. Morru. Morru għom. Li f'qalbkom. Ħaġa' waħdaja. Li bab. Għax minn dak jarfuna. Mill-li bab. Għadna li bħabba tijak għu li għalikum nissu. Eħxu għu. Eħxu għu bejnit. U għaslu għu. Il-ħuħra. Slimalik Marija, bi grazzi l-mija għu li għed. Imbijer kajn tifost nissu. Birek il-frot ta' ġuftijak ġessu. Għattisa Marija u Marja. Tlobalina għu timbijin. Issaw fissija. Għal-lawtana. Amen. Jena nemmen f'għal-awijiet. Missie li jistakonx. Laħalaq is-samaw l-art. Da kollu jieder u dak li ma jiedirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu b'għatini tagħna. Imnissel il-missie qabel kull żmien. Alla minn Alla ta' minn dawn. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur. Natura waħda ma nissir u bejn sar kollox. Nizel nismawin tal-lina l-bedwin, għalfit għata, għalġisem nisita tal-Spiritu Santu, Marija Verġni u sarbnina, salbu għalina, bata ta' Ponzu Pilatu, mitu tiflu, u fit-tillet jum għamim belli wiz kontu l-kodba mbazza. U tal-essem u għiet fuq l-emin tal-Msir, u għandu jieġeġ bil-glorja biex jagħmel ħaq minn ħajjin u mejtin. U s-salta tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej minn missieru mal-libe, minn jum weċa fl-imkien ma' missieru mal-libe. U li tkellem fuq il-profeti, knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nisqana ma' Marija waħda l-maħfra ta' d-nubiet, nistenna l-qamu minn il-biet, ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Għandu għal offertorju minn irid jista' jagħti l-offerta tiegħu, donazzjoni tiegħu, li ċinaqlu Ġesu. Jena, ne ringrazio ancora. Grazie. Una rau e sacrificio da salì. Dal momento frutta di malcon. Ischfu ecti un tolta pulì. Nei fede, nati hai.
ġibiter tajn ul-ħob zaħtina fuħek. Fottalħadu xoħi l-bnieta. Li minnu s-sela lila. ħob staħħaja. Bira kien t-ħalja l-ħol jinkor. Għax fit ġibiter tajn l-mbiet l-ħtina fuħek. Fottalħadu xoħi l-bnieta. Li minnu s-sela lila xoħi l-ħob. Il-ħanum li għana ta' Għum li unijt ma' utijak u għam ikun jaxgħu da' sakrifiċ sejn ma' fħolek naddaffu li mużunijt u d-nubtijar daħjili Jitolbu għuti sabiħ għan il-sagrifiċ tija jutaħkom ikun juġu billalla n-missir u li jistna kollox u għallabna il-sagrifiċ u għati s-sejlin inġeddu interessatna lejk u tajtna s-sena natura tijak għalla wieħedu Għamil permess ta' ħajja tajba, nisbu l-verità tiegħek li inti għarafna, bi Kristu sidna. Il-mulima. Nerfuq nerfu. Nisu ħajn li għana ta' sewa xena ta' s-sinu mulimi sifatis, għalla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u daġin ta' salvazzjoni ta' għana li dejjem jisqaru l-glorja Issa ferħ akbar inxandru għafna nizmien diffiċi sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-ejn tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fi sagrifiċċju veru tas-salib. Temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntellaq fidejk għas-salvazzjoni tagħna. Sara li naqqassis l-art tagħha u l-ħaruf. Għalhekk dan il-ferħ tal-ejn timxerred ma' kulluk kien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jitlew bil-għena. U qawwi tas-sema ma setgħu tal-anġli jiġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtendulek. Qaddis, qaddis, qaddis. U li għandha tal-użeċi. Smewitu l-art li għandu l-glorja tiegħek. U sanna flori tas-smewit. Mbierek li ġej f'sem imuli. U sanna flori. Għaddis ta' sew ejtjoni. Inti lajtu kullu tusija. Għaddis għalek mi tolbu ta' un-offerti. Il-barka tal-ispietu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u t-tellem ta' sija. Meta kien sejnata biex marraja ibad. Għal-ħobs, rati l-ħajn, għasaf.
tali disciplini ti ho Kudu. Kudu kannetta. Istanu vajas. Liena talikko. Ti mi sempre il suo stare bene vite, finché è malmodisco, se ieri sera non fu di mio cuore, confessione, dalla terra, l'intenzione è colata, andelarci, alla mia età di la cosa. ممشي مهبب برمين ديل وعيد يدي غايد عربيب دان مستير تالفيد دان ونهبرو موتيك بلي ونشاندو بالفعل عمتيك استنعو كسوما ديجيك وواليك عنا ممرو دان تفكيرة تالنوض عمين تسيدنا جيسو كريستو نفرولك مولي الحبس تالخي والكانتي بسافاتي ردولك خانت اللي يربط الأنام وطينك بشنطك بيتشو كنتان اني طولبو الاسبيت السافية أردنا في جسم بيت لينا لنندو سامر الجسم وطينك تكريس افتكر مولي في كنيسية تيك مشاهد ما الدنيا كلها وتقفل مهبة في مكيمة بابا فرانشيس Ma non ci sofferma Charles, fai lo smiena. Mi sof Joseph che ti è in massacerdoti, ma il ministro ti ha colto. Ftacolo col fut, ma le ora dubita ma ta' amin, ftacolo fi miti in colla. Da colom udino che ti ha alto sentiek. Chena li non colne tu buc. Atina o colle uelta la jeta dea. Flim che ma Maria vejnum anzo ma San Giuseppe, ma San Paolo sì, a te sì un protettore con la tana, li esce per beberi a te ex a me veduta a te, a me le macho mi fa bruco, sa bruco, Gesù Cristo, e prega. Be Cristo, ma Cristo, fi Cristo.
jiena tal-ilek għanna nissibu tista konnax. Mkiema l-Spiritu Sant. Kunġiħu gloria. Għalli jem ta' tem. Mkiena tolbu talba li għadimna Ġesu stess. Mittalla. Tal-missiena. Missiena. Li jinti fisma u jiti. Jit għati sisme. Tiġi sajt nati. Ikun li tretiet kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum ma tina llum. Affrilna l-nubiet. Bħalma nafu minnu ħati għalina. La tħannix fi ġiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna mitolbuk ma lejn kull tani. Għatina fi tjieba u nena tijak il-baħġa fi żminna. Biex inkunu ħilsa minn mit-tnub. Imħarsa minn kull ikwiet. Aħna li mistennew għen it-tamaħ. Ilejna u l-miċi. Salvatore Tara, Gesù Cristo. Mulì Gesù Cristo, l'ente la vostra tia, che l'alle il copo islam, ma ti copo slettere. Trare slave no vietna. E sdare slave fide dal Cristo a tia. A tia simula andare in te trit fia, in te te isu salta, al deem, ta deem. Il pace di tal volè, con te e Marco. E la vostra pace da Gesù. Allora ti sono parlato. Un po' da tua parola. E il Gesù più che va attenta sì da Gesù Cristo. Come si vuole essere per proprio. Allora è da te. Amen. Haruftà. Fnech il nobilità di me. E la linea. Aruf talat neħibbu bilita t-dinja, għenna l-għenna. Aruf talat neħibbu bilita t-dinja, għatina, bħu li ġesu Kristu nitħalba. Li dinit għalbina, bil-ġisa bat-għaddek. Ma tkunx ta' kondan tal-għija, izda fil-nenti għak tkun għalija l-għazzju, u l-fil-għal, ta' ruħi, u ġesu. Dan u ġesu, dan u għaruf talat. Dan huwa dak li neħbibu bijiet tat-tinja. U li ma jistgħux li tidħol ta' tissaqaf tiegħek. Stejt kemm ma waqti u ruħ tkun fejn. U li ma jistgħux tħol ta' tissaqaf tiegħek. Stejt kemm ma waqti u ruħ tkun fejn. U li ma jistgħux tħol ta' tissaqaf tiegħek. Stejt kemm ma waqti u ruħ tkun fejn. Intom qed nissemm.
passione da Cristo salvato. Oggi sono lì in smani, per piaghe ti reca bene, la linea avanti mi farà te ne reca. Il lato la si impare, sia da quanto sei sale, ci guarda la mente il mare, ci malai su a te sentire, fare, a te e a te. E non ti ne venite, in gente fidei di uomo immacolato. E decidere di uscire Gesù Cristo che tanto per il mio nome, Maria. Io non ho nato in capo. Io ti ho sbucabato per nato nel Mahabha Gesù. A me la dì mi sta a tenta la sbiglia a tua nel Mahabha o nel Mech. Sono il altri e fin a tu salvi a te. Sbecchi in conista a copi Gesù le donne del Mahabha per venta a te. Maria. Io non ho fatto completamente il mio silenzio, il gismo euro, il GTA, il mio interiore, il cuore esteriore, o anche il valore del cinto del Signore, il tema di te. E anche io sono, a me ne viene per lì, per creare, con te, la sua. Halim Kufan, ave macolata, mi ha nella tia il strumento di te, mi scuola sta notte la tua gloria, la la, e che la, fuori nella buona Gesù. Assegna fidevole il male oggi in questa notte Gesù. E ne vici patronat, albi me la intera nina di Mahabhatia, il che mi ha come macolata. E ti diamta me rita tana, e ne na atme fu consacrazione per il fattore. Che fu fai in il suffri spirito della lanzi, aia, tatenia. Amen. Sammi che la caccia. I għavitiba ma l-bublu tijak mulej biex kif għarraftu l-misteri ta' s-sema ekku kol bedu mill monti tijaw u timle bħajja ġdida bi Kristu zidna il-mulej maqob biex nħasla xibu barka talla berikum għalla li jistakonu ġimissir u l-ibe u l-Spiritu s-Santu marru jiexu bi bħaġa da' Kristu naddu ma' l-ewel għalla adorazzjoni
u Ġesu l-Ukaristija, u t-tifer u l-ena tajt kolla. Sijena li jinti f-smawiet, jitqaddis ismek li jisant natik, kunet li t-jint kif u-sarajna fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzi u li għalli għed. Nbijer ma jinti fost għas. Bijed li frate ġifti għak ġesu. Jena nemmen falla l-messir li jista kollox laħala jissama u laħt u fġesu Kristu u għed zirna kien inkonċeduti mill-Spiritu Santu. Twilet Marija veċni Bħadha għad-delħata Ponzu Pilato, sandu għumietu bifnuq, nizellu l-bu għad-telletju għambil-għuiet, tala fissnuqiet għietena għad-għal-għin, tala n-sidi jista kollox, minne għandu jieġaliġi biex għamlu għamil għajilu mlejtin, nemmu l-Spiritu Santo, misja għadza kattolika, biex xirka għad-għadisi maffra tal-għobiet, għamma mill-għuiet għajja t-sumieċi. Sera tem jena nuffrilek il-ġisem il-tem, ruħ divinita, tajibna għinazi jisina ġesu Kristu, batija l-ubietta għalta għalta t-tinika. Ġil passjoni ħajxatija. Jina nuffrilek ġisem id-dem ir-ruħ u d-divinità. Tajjeb sidna Ġesu Kristu. It-tpatija l-bittana u dawk tad-dinja kollha. Ġil passjoni ħarxa tiegħu. Ġil passjoni ħarxa tiegħu. Missir etern, jina nuffrilek il-ġisem id-dem ir-ruħ u d-divinità. Tajjeb l-ikkulazi jissina Ġesu Kristu. It-tpatija l-bittana u dawk tad-dinja kollha. Ġil passjoni ħarxa tiegħu. Ġil passjoni ħarxa tiegħu. Missier etern, jina nuffrilek il-ġisem id-dem ir-ruħ u d-divinità. Tajjeb l-ikkulazi jissina Ġesu Kristu. It-tpatija l-bittana u dawk tad-dinja kollha. Ġil passjoni ħarxa tiegħu.
ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Sira tiegħu jiena nifrilek ġisa ruh divinità tajbnek il-għazil sina Ġesu Kristu il-patija l-bintan għal-tab ta' dinja kol ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħin passjoni ħarxa tiegħu. Ġiħi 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 passjoni ħarxa tiegħu. Għadis għor, għadis immortali, ħajna lina, tinjako. Għadis għor, għadis għor, għadis immortali, ħajna lina, tinjako. Għadis għor, għadis għor, għadis immortali, ħajna lina, tinjako. Nitob. U għada li f'dan is-sagrament tal-ħaġa, ħallejtilna t-tifkira. Għatina nitolbuk li imu misteru tal-ġisem u t-tjem tijak. Ek li hon sufina blajet, dak li repetin na fidwa tijak, li tijiex u s-sata, għal-dijem t-dijem. Thank you.
Amen.